F'dak iż-żmien Ġesu u sejjer lejn Ġerusalemm għadda jgħallem xi bliet u rħula. U kien hemm wieħed qallu: Mulej, jaqgħu ftit huma dawk li jsalvaw. U hu weġibhom: Tħabtu biex tidħlu mill-bieb id-dejjaq, għax kif ngħidilkom jien ħafna qed ifittxu li jidħlu u ma jirnexxilhomx. Għax meta sit id-dar ikun qam jagħlaq il-bieb, intom tibqgħu barra u tibdew tħabbtu l-bieb u tgħidu: Mulej, iftħilna! Iżda hu iweġibkom u jgħid: Ma nafx mnejn intom. Imbagħad taqbdu tgħidulu: Kilna u xrobna miegħek aħna u intallimt fil-pjazzett tagħna. U iwieġeb u jgħidilkom: Ma nafx mnejn intom. Morru minn qudiemi, intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tessis ta' snien, meta taraw lil Abram u lil Iżak u lil Ġakob u l-profeti kollha fis-saltna ta' Alla u intom imkeċċija l barra. U jiġu nies mill-vant u mill-punent, mit-tramuntana u min-nofsinhar u joqogħdu għall-mejda fis-saltna ta' Alla. U waraw, hawn min hu tal-aħħar u għad ikun l-ewwel, u hawn min hu tal-ewwel u għad ikun l-aħħar. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. L-immaġni tal-bieb x'tgħidilna dwar is-saltna ta' Alla? L-istorja ta' Ġesu dwar il-bieb li jiġi magħluq għal dawk li waslu tard tagħtina x'nifhmu li dawn offendew bil-ikraħ lil sit id-dar u kien ħaqhom li jiġu esklużi. Kienet użanza għall-għalliema fi żmien Ġesu li jagħlqu l-bieb għall-istudenti li jittardjaw u ma kinux iħalluhom jidħlu għal ġimgħa sħiħa biex jgħallmuhom lezzjoni dwar id-dixxilpina u l-fedeltà. Ġesu qal l-istorja bħala risposta għal mistoqsija għal min sir nexxielu jikseb il-ġenna. L-għalliema ta' żmienu kienu jemnu li l-Iżraelin kollha kienu se jsalvaw ħlief għal ftit midinbin pubbliċi li jeskludu lilhom infushom. Fuq kollox, huma kienu magħżulin b'mod speċjali minn Alla meta daħal f'patt magħhom. Ġesu jissorprendihom billi jgħidilhom li l-fatt li huma l-poplu l-magħżul ma kellhomx garanzija li kienu se jidħlu l-ġenna awtomatikament. Iżid jgħid li anke l-pagani se jidħlu fis-saltna. L-istedina ta' Ġesu hi miftuħa għal kulħadd, imma jwissina li nistgħu niġu esklużi jekk ma ngħaddux mill-bieb id-dejjaq. Il-bieb li Ġesu kellu f'moħħu hu nnifsu. Fi Ġwanni kapitlu 10 vers 9 qal: Jien il-bieb, jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva. Bis-salib Ġesu jiftaħ it-triq għalina għas-saltna ta' Alla. Imma aħna wkoll irridu nimxu warajh fit-triq tas-salib. Il-kelma tħabat tista' tiġi tradotta bħala agunija. Biex jidħol fis-saltna ta' Alla, wieħed għandu jitħabat kontra l-forza tat-tentazzjonijiet u kontra kull ma jista' jtelfu milli jagħmel ir-rieda ta' Alla. L-aħbar it-tajba hi li aħna ma nitħabtux waħedna imma il-koll flimkien bħala komunità waħda. Ġesu jiżgurana mir-rebħa. U inti tafda fil-grazzja u l-għajnuna ta' Alla?
mod speċjali f'mumenti ta' tiġrib u tentazzjonijiet? Mulej, enni ma nagħmel l-ebda kompromess mal-kelma tiegħek, jew inġib ruħi b'indifferenza lejk. Aziza Marija, inti waħda mill-aqwa għajnuniet essenzjali li Alla tagħna. Imxi magħna nitolbuk din it-triq imħarbta ta' din id-dinja u għamel li miegħek bħala omna aħna naslu ħdejk fil-ġenna. Amen.